Argument li allagatament beda minn insulti ħalla ġuvni ta' 24 sena minn marsa xlok midrub serjament u għal xi ħin fil-periklu tal-mewt wara li qala daqqa ta' muż f'daru. L-attentat ta' qtil seħ għal ħabta ta' satejn ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fi triq l-assedju l-kbir fil-Belt Valletta. Jirriżulta li f'dan l-argument kienu involuti mal-5 persuni, 4 irġiel u tfajla. Qed ikun allegant li raġel ta' 49 sena mill-Belt għadda xi kummenti lill-4 żgħażagħ li kienu għadhom kemm ħarġu minn stabbiliment fl-istess triq. Kien hawn li l-argument eskala bir-raġel mill-Belt allegatament armat b'mus mar fuq wieħed miż-żgħażagħ u beda jxejjer l-istess mus. Ħabib ta' dan iż-żagħżugħ mar biex jiddefendih, iżda sfortunatament intlaqat bil-mus f'nofs daru. Fl-istess ħin raġel ieħor ħabib tal-allegat aggressur ta' 33 sena mill-Belt ukoll allegatament kien armat b'serri u beda jedded bih. Minnu fih sħab il-ġuvni ferut sejħu għall-għajnuna fejn fuq il-post marru l-Pulizija tad-Distrett li jekk kif waslu sabu l-mus għadu mwaħħal f'dar il-vittma. Intalbet l-assistenza medika u fi ftit ħin waslet ambulanza b'infermier li ħadet l-ġuvni l-isptar Mater Dei. Il-Pulizija qalet li ftit il-bot minn fejn seħħ il-każ ġew innutati ż-żewġ tirġiel mill-Belt u li wieħed minnhom kellu xi dmija ma' wiċċu. Għaldaqstant dawn inżammu mill-Pulizija sabiex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Tonio Micallef Trigona li ordna inkjesta u ħatar lit-tabib forensiku Mario Xeri bħala espert tal-qorti flimkien mal-uffiċjali tax-xena tar-reat.